Il-Premju għall-Arti qiegħed fis-sitt edizzjoni tiegħu. Għal din l-edizzjoni għandna 14 il-kategorija kompetittiva, kif ukoll 3 unuri. Dik kienet l-ewwel darba illi għandna 14 il-kategorija kompetittiva u fil-fatt minn dawn 14 il-kategorija 4 minnhom issedin fl-istadju li jmiss. Intom tistgħu tivvutaw għal dawn l-4 kategoriji fuq is-sit premju.mt sa 27 ta' Novembru sa nofsinhar. Dawn l-4 kategoriji huma relatati mal-internazzjonalizzazzjoni, mal-intrapriża u l-innovazzjoni, max-xogħol fil-komunità u max-xogħol għall-udjenza żagħżugħa. Dawn 4 kategoriji speċifiċi għandhom x'jaqsmu mal-istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti.